L-Awtorità tal-Ippjanar approvat l-estensjoni tat-torri tal-Lukanda Fortina għal 22 solar. Minn barra dan l-iżvilupp kien approvat ukoll kumpless residenzjali ta' 15 il-solar kif ukoll kumpless ta' ħwienet. Madankollu, ir-rappreżentanta tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli u l-Kunsillier ta' Taslima John Pillow flimkien ma' Enik Bonello fisem l-NGOs ivvutaw kontra dan il-proġett. F'kumment lil Net News, Marta Sportelli spjegat id-deċiżjoni tal-vot tagħha u qalet li dan il-proġett imur kontra l-policy tal-floor area ratio li tistipola iswed fuq l-abjad li biex bini li huwa ola minn 10 solari jiġi konsidrat is-sit irid ikun imdawwar fl-intir tiegħu minn toroq. Punti li l-case officer tal-Awtorità tal-Ippjanar innifisha ikkonfermat li mhux ħadd tkun qed tiġri f'dan l-iżvilupp. L-applikazzjoni tal-proġett tajt li se tkun qed titwaqqa l-lukanda eżistenti u l-ispat tal-lukanda ta' 5,000 u minflok se jinbnew 109 appartamenti fuq 15 solar kif ukoll kumpless kummerċjali fil-livell ta' triq. Se jinbena wkoll parkeġġ ta' 3 solari taħt l-art. Dan il-proġett kien qajjem kontroversja sħiħa wara li kien eżentat milli jagħmel studju sħiħ dwar l-impatt ambjentali minflok l-assessjar tal-proġett sar fuq il-Project Description Statement għax li RA kienet qalet li dan id-dokument kien suffiċjenti.